Il-qudiem b'dinjità. Ktib ġdid li jiġbor 36 storja ta' persuni li minkejja li affaċċjaw sfidi soċjali li jagħmluhom vulnerabbli għażlu li jaqsmu l-esperjenzi tagħhom biex jiftu għajnejn is-soċjetà fuq realtajiet li ħafna drabi nibżgħu nħarsu lihom. Huma sejjer ta' persuni li ħassewhom imwarba min tilef ix-xogħol, min jgħix fuq id-dipendenza ta' sustanzi u min m'għandux saqaf fuq rasu. Sejjer li s-soċjetà xi kultant tagħti b'tikketti, iżda li warahom hemm persuni li jistħoqilhom ċans jerġgħu iqumu fuq saqajhom b'dinjità. Din l-antoloġija li se tkun ippreżentata fil-Parlament hija frott ta' sentejn xogħol u tfakkar li l-akbar faqar mhux dejjem jitkejjel bil-flus imma bil-mod kif niġġudikaw lil xulxin. L-inizjattiva kienet tax-Shadow Minister għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli l-ġlieda kontra l-faqar u solitudni Ivan Bartolo, illi se jaħdan il-proġett bħala mudell direzzjonali għal pajjiż aktar solidali. Irrefera l-storja li hemm fil-ktieb. Pereżempju tiġini f'moħħi żagħżugħ illi nagħmel għall-università imma għaliex il-familja għandha sfidi soċjali beda jħossu li hu ta' pis fuq il-familja. U allura wara xahrin kellu joħroġ ma setax ikampa u kellu jmur jaħdem. Waħda mill-edituri Denise Lul Salvin tkellmet dwar il-momenti ta' vulnerabilità li ġew esperjenzati tul ix-xogħol fuq dan il-ktieb u qalet li bil-kuraġġ ta' dawn in-nies illum għandna pubblikazzjoni ħajja li turi kif mill-ġieħ jista' jitwieled il-ġid. L-akademiku George Vital Zamit iddeskriva l-ktieb bħala manifest ta' kif għandna nħarsu lejn il-bniedem u qal kif meta l-bniedem jitpoġġa fiċ-ċentru tal-politika isseħħ il-bidla vera. Din il-pubblikazzjoni toffri qafas taħsieb għal Malta li tħares il-qudiem b'aktar empatija u tfakkira li kull storja ta' dbatija tista' tinbidel f'xempju ta' tama.